11,000 ruħon u l-MFCC ftaqali għal kunċert annwali Rockestra li għal darbohra reġa' ma ddiżappuntax. Bażla mużikali li dvarja u li niżlet tajjeb mal-firxa wiesa ta' nies fl-udjenza, il-kantanti li ħadu sem flimkien mal-Orkestra Nazzjonali taw spettaklu mill-aqwa. L-interpretazzjoni tagħhom għal diski minn ġeneri differenti l-aktar pop u rock waslet biex l-udjenza żifnet, ċabċbet, kantat u ħadet pjaċir. Spikkat il-wirja tal-kantant Malti b'suċċess internazzjonali Mark Storace, il-mistieden speċjali tal-Orkestra 2015 li bi kburija kanta bil-medalja ta' ġieħi Repubblika fuq sidru. U ċirasa fuq il-kejk kien it-tmiem fejn l-ispettaklu tant laħaq il-qofol tiegħu li kellu l-awtoritajiet tal-pajjiż qamu minn bil-qiegħda għar-ritmu tal-mużika, fil-waqt li fuq il-palk spikka s-sodisfazzjon fost dawk li għall-aħħar ġimgħat ħadmu biex għal darb'oħra Rockestra tkun waħda suċċess.